Is-sit Lovin Malta faħħar l-azzjonijiet li ħa l-Gvern fil-kwistjoni tal-Y-Plates fejn instab li mhux biss il-provista kienet akbar mid-domanda iżda wkoll kienu qed isiru diversi abbużi mill-operaturi kemm fil-ħlasijiet dovut minnhom bħal VAT kif ukoll mill-kundizzjonijiet tal-ħaddiema. Wara li fl-2010 ġew introdotti regolamenti dwar is-servizzi tat-taxis biex jiġi stabbiliti l-qafas għall-operazzjonijiet, inklużi l-permess għall-liċenzji u l-istandards tas-servizz, l-inforzar tagħhom ma kienx effettiv. Ma' żmien, iż-żieda tal-vetturi bil-Y-Plates ikkomplikat l-affarijiet kemm bl-ammont ta' ħaddiema minn pajjiżi terzi li kienu qed jiġu impjegati bla doċċ u l-kundizzjonijiet tagħhom, imma anke aktar riċenti b'każi li nstabu ta' evażjoni tat-taxxa ta' madwar 3 miljun euro mill-operaturi. Bir-regolamenti li ddaħlu fl-2023, il-Gvern Laburista waqqaf l-importazzjoni ta' iżjed ħaddiema wara studju li wera li kien hawn biżżejjed fis-settur, iżda wkoll inforza r-regola li vetturi tal-Y-Plates irid ikollhom garaxx irreġistrat fejn inżammu meta ma jkunux qegħdin joperaw. Sa jannar li għadda jirriżulta li Transport Malta kienet diġà neħiet ma' 900 vettura tal-Y-Plates mit-toroq tagħna għax ma kinux konformi mar-regolamenti, filwaqt li waqfet 500 oħra li ma kinux qed jinżammu garaxxjati. B'tali azzjonijiet fejn il-Gvern qabad il-barri minn qrunu, il-Lovin Malta faħret id-deċiżjonijiet politiċi waqt li l-amministrazzjoni tkompli tieħu l-azzjonijiet neċessarji bla ebda impatt fuq l-industrija turistika waqt li jiġu salvagwardjati x-xogħlijiet tal-impjegati f'dan is-settur tat-trasport.